L-ewwel waħħal fil-festi u issa jitfa' l-ħtija fuq l-inċidenti ta' traffiku dan dak li qal il-Ministru tat Trasport Aaron Farrugia meta Net News saqsih dwar it-traffiku f'pajjiżna u jekk li mallem tiegħu Robert Abela kellmux dwar din il-problema dan wara li fl-aħħar jiem ma' Net News il-Prim Ministru qal il-problema ta' traffiku qed ħasbu. Ministru, dwar il-problema ta' traffiku, il-Prim Ministru Robert Abela qal li din il-problema tinkwetaħ. Li mallem tiegħek kellmek dwar din il-problema? Nitkellmu kuljum, il-problema li sema l-Prim Ministru hija dwar l-inċidenti li qed ikun hemm u allura il-fatt li meta jkollok inċident illi ikun hemm bżonn tidħol pulizija, il-pulizija jkollhom jistennew it-tobba biex tuhom indikazzjoni kif hemm inkjesti maġisterjali jew le. Mistoqsi għal darb'oħra jekk tkellimx mal-Prim Ministru fuq traffiku ta' kuljum li qed jaffettwa l-ħaddiema u l-istudenti fost l-oħrajn, il-Ministru għalinna hekk. Fuq problemi oħra ta' traffiku, inkluż ta' ħafna ħaddiema li jaslu tard tax-xogħol, skejjel, ġifieri tkellimt mal-Prim Ministru jew dwar dak is-suġġett biss tkellimtu. Diġà ġibt il-kollega tiegħek fuq hekk. Aħna fis-sajf konna qed naħdmu fuq il-Back to School Plan. Fil-fatt il-pjan kien wieħed illi it-tabled ukoll mal-awtoritajiet u allura rajna illi nkun nistgħu naħdmu l-entitajiet kollha flimkien biex niffaċilitaw. Kenna inċident wieħed partikolari on a Monday illi wassal għal kien hemm diversi accidents madwar 17-18 l-accident illi waslu jew il-pajjiż kif ġiri ġara fis-snin li għaddew. Saqsejnieh ukoll x'wassal għal konklużjoni tiegħu li jgħid li il-metro huwa doable meta għandhom isiru l-istudji ġeoloġiċi bil-Ministru jgħid li mhux vera għalhekk. L-istru semmejt il-kollega tiegħi fl-aħħar domandi li saqsik il-kollega tiegħi għadt dwar il-proġett ta' metro li huwa doable però għatem l-istudji ġeoloġiċi li għadhom għaddejjin. Kif wasal din il-konklużjoni? Mhux korrett. Jiena tkellimt mal-kollegi tiegħek u qedtilhom li l-metro għadu fuq l-aġenda tal-Gvern qegħdin ngħidlek li mhux jiena ngħidlek dwar dak li għad. Ħawieġbek. Mhuwiex studji ġeoloġiċi li tisiru bħalissa, imma qegħdin naraw il-mudell ekonomiku li pajjiżna jista' jadotta. Madankollu huwa kien għalina hekk. Il-proġett huwa doable, ovvjament raw ukoll kemm jiġi jiswa, x'tip ta' linja għandu jkollu ġifieri 3 rotot, etc. Issa jmiss illi naraw, ovvjament hemm studji oħrajn, pereżempju nista' nsemmilek l-istudji ġeoloġiċi li qed jagħmel. Minħa tiegħu għalinna li issa tjara x'inhu il-mudell ekonomiku ta' dan il-proġett bil-Ministru jgħid li sa issa għadu ma jafx x'inhu dan il-mudell. Il-mudell ekonomiku hu? Qegħdin naraw mal-esperti, ġifieri x'inhi tlesta dawk u mbagħad nitkellmu hemmhekk. James Aronellu, Net News.